Tnieda servizz elettroniku ġdid li bih kull ċittadin li jkollu każ fil-qorti ċivili se jkollu l-faċilità li jara u jsegwi online kull att ippreżentat f'ismu fir-reġistru tal-qorti minn fuq il-kompjuter, tablet u anke minn fuq il-mobile. B'hekk se tkun evitata l-inkonvenjenza li wieħed imur fil-bini tal-qorti nnifsu biex jara l-atti tal-każijiet li se jinfetħu minn issa l quddiem. Dan permezz ta' servizz il-ġdid ta' MyActs mill-website justice.gov.mt u li l-aċċess għalih jirrikjedi biss l-ID tal-persuna. Permezz ta' MyActs wieħed jista' jara online id-dettalji tal-każ tiegħu, il-notifikazzjonijiet li jindikaw jekk il-parti l-oħra rċeviet l-att u l-avukati u l-prokuraturi legali involuti fil-każ. Is-servizz jagħti aċċess għad-dokumenti preżentati tul il-każ ukoll. MyActs japplika l-każijiet tal-qrati ċivili kollha. Il-Ministru Owen Bonnici sostna li dan is-servizz mhux biss se jiffaċilita l-operat tal-qrati, iżda se jservi opportunità ta' skrutinju tal-qrati mill-pubbliku. Dawn huma proċeduri fil-kamp tal-informatika, servizzi ġodda b'xejn għal practitioners u għan-nies għaċ-ċittadini li qed jiffaċilitaw il-ħajja ta' min ikollu kawża ċivili fil-qorti. B'dawn il-proċeduri se jitħaffew l-affarijiet u se tikber it-trasparenza u drittijiet ta' ċittadini li jkunu jafu blatti, bil-kawżi, bid-dokumenti li jkollhom fil-kawża ċivili tagħhom. Din hija biss waħda minn sensiela inizjattivi li qed twassal biex is-sistema tal-qorti ċivili issir iktar elettronika. Sforz li qed iħalli l-frott kif fl-aħħar xhur inqataw aktar kawżi ċivili mill-infetħu.